Grupp t-impjegati tal-Ene Malta talbu lill-Kummissarju tal-Protezzjoni tad-Dejta biex jinvestiga l-ittra li l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil batilhom fir-residenza privata tagħhom. Il-faċċata tal-Gazzetta Torċa rrapportat kif il-ħaddiema qed jisħqu li huma qatt ma taw kunsens lil Busuttil jew lil xi ħadd viċin il-Partit Nazzjonalista biex ikollu aċċess għall-informazzjoni personali tagħhom. Dan ifisser li Busuttil kiser artiklu 9 tal-Att tal-Protezzjoni tad-Dejta li jgħid li informazzjoni personali tista' tkun proċessata f'każ li jkun hemm il-kunsens tal-persuna konċernata. Għalhekk l-impjegati qed jinsistu fuq il-bżonn ta' azzjoni immedjata għal ksur ta' privatezza. Dan skont artiklu 440 fl-Att tal-Protezzjoni tad-Dejta. Il-ħaddiema li tkellmu mal-Gazzetta Torċa qed jisħqu li din l-ittra hi parti minn kampanja ta' attakki li l-Partit Nazzjonalista qed jagħmel fuq l-Ene Malta. L-ittra ntbatet fl-ewwel ta' Frar fiha Simon Busuttil prova jxewwex lil ħaddiema fuq il-futur tagħhom fl-Ene Malta u prova jinstika lil General Workers Union mhix tagħmel xogħla sew. Fl-ittra Busuttil inkluda wkoll l-indirizz elettroniku u ħeġġeġ lil ħaddiema jiltaqgħu miegħu. Il-Gvern kien irreaġixxa minnu fih bistqarrija li fiha iggarantixxa l-impjieg tal-ħaddiema kollha tal-Ene Malta, filwaqt li semma l-opportunitajiet ġodda li l-istess ħaddiema se jkunu qed igawdu minnhom.